Fl-esperjenza tat-talb tal-Knisja f'dan iż-żmien qaddis tal-miliet, it-tema tad-dawl jiddi fid-dlam hija tema qawwija ħafna. Fil-lejl tal-miliet niftakru fil-profezija ta' Iżajija li għajdilna li l-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. Is-seb tal-mulej idda fuq l-umanità, fuqna, bnedmin li għandna tassew bżonn it-twelid tas-Salvatur. Ħafna drabi f'dawn il-ġranet fit-talb tiegħi niftakar f'talba li għallimna San George Preka. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Kemm tkun ħaġa sabiħa dan il-miliet, jekk aħna nirriflettu fuq din it-talba profonda, sempliċi ma profonda ta' dan il-qaddis Malti. Quddiem it-tarbija ta' Betlem, quddiem Ġesu infisqi u mimdud f'maxtura minn Ommu Marija, aħna inħarsu lejn il-wiċċ ta' Alla. Tarbija vulnerabbli, tarbija li għandha bżonn l-għajnuna tagħna. U lil-mulej ngħidulu għandna bżonnok. Għandna bżonnok biex tallimna kif inħobbu lil xulxin. Għandna bżonnok biex tallimna nażlu it-tajjeb f'ħajjitna. Għandna bżonnok biex tallimna wkoll u tgħinna naħfru lil xulxin. Id-dinja hija ċana l-paċi, hija ċana wkoll għall-ferħ. L-anġli fil-lejl tal-miliet jagħtu aħbar lir-rajja. Ir-rajja kienu kategorija mistmerra, kategorija imwarba tas-soċjetà ta' dak iż-żmien. U jgħidulhom qegħdin inħabbrulkom ferħ kbir. Illum fil-belt ta' David f'Betlem twildilkom Salvatur. U s-sinjal ta' dan kollu mhix xi ħaġa kwappa jew qawwija hija tarbija mimduda f'maxtura. Fil-bidu ta' Diċembru ta' din is-sena 2019, il-Papa Franġisku ħareġ meditazzjoni sabiħa, riflessjonijiet sbieħ ħafna dwar il-presepju. Jiena ninnota b'ferħ kbir li fid-djar tagħna għadna nożżu il-presepju. Kien San George Preka stess li f'kull dar xtaq li jkun hemm presepju ċkejken mqar grotta u lill-katekisti tiegħu tal-mużew għallimhom li fil-miliet lil kull tifel u tifla li jmorru għall-katekeżi fl-oqsma tagħhom jagħtuhom grotta jew bambin jew presepju żgħir biex jieħduh magħhom id-dar. L-idea ta' San George Preka kien li aħna niftakru dwar is-sinifikat profondu vera tal-miliet. Il-Papa Franġisku fl-ewwel ta' Diċembru ta' din is-sena 2019 rid ifakkar lill-Knisja kollha dwar l-għoża tal-presepju u kemm ħaġa sabiħa li fil-familji tagħna il-Papa jgħid anke fil-postijiet pubbliċi. Ikun hemm din ir-rappreżentazzjoni ta' twelid tal-mulej li tfakkarna fuq is-sinifikat profondu veru tal-miliet. Il-Papa jitkellem dwar il-personaġġi li hemm fil-presepju, jitkellem ukoll dwar il-fatt li fil-presepju aħna impoġġu l-kwiekeb, xi xmara, is-siġar, il-grotta, il-baqra u l-ħmara, n-naċ, annimali oħrajn. Il-Papa jgħid il-ħolqien kollu jadura l-misteru ta' twelid tal-mulej, tal-iben ta' Alla li sar bniedem. U jitkellem ukoll dwar diversi pasturi li aħna npoġġu. Ir-rajja li laqgħu l-istedina li jersqu lejn il-maxtura u jaraw din it-tarbija li meta tikber dan Ġesu ta' Nażaret jgħid jiena l-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Jgħid ukoll jiena r-raj it-tajjeb li nagħti ħajti għan-naċ tiegħi. Jekk hemm xi ħadd li qed jismani li jħossu mtaqqal minħabba ċ-ċirkustanzi tal-ħajja,
Jiena nistiednu biex jersaq lejn il-maxtura tal-mulej u jgħidlu t-talba profonda u ħerqana: Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Jekk hemm xi ħadd li huwa ferħan u għandu għaliex jifraħ, jalla l-ferħ tiegħu ikun jista' jaqsmu mal-proxmu tiegħu. Kemm ħaġa sabiħa li fil-miliet aħna nagħtu rigali lil xulxin biex infakru li rċivejna l-aqwa rigal. Alla sar bniedem, nistgħu inħarsu lejh u nistgħu wkoll naraw ir-risposta tal-imħabba tiegħu għal kull wieħed u waħda minna. Il-mulej ġie biex itaffi l-għaġġ għal ġustizzja u għal verità, imma ġie wkoll biex jallimna l-ħniena, l-għaqda, il-paċi ta' bejnietna. Jalla dan il-miliet isibna ħerqana u fl-istess ħin attenti għal dak li jagħmel il-vera miliet, it-twelid ta' Ġesu tarbija. Missirietna għalmuna lil mulej ngħidulu biex mhux hu jibki maħna nibku dnubietna. Aħna u niftakru fin-nuqqasijiet tagħna m'għandniex naqtgħu qalbna. Nersqu lejh li huwa it-tabib tar-ruħ tagħna. Nersqu lejh li huwa l-għajn tal-ħniena u l-għajn tal-paċi. F'dan il-miliet niftakru li twildinna il-prinċep tal-paċi u l-paċi tal-qalb hija l-ikbar rigal u l-ikbar barka li jiena nawgura lil kull wieħed u waħda minna. Il-miliet it-tajjeb mill-qalb.